is-sera tat-tajba minn ftit oħor ser jibda prime time ħaniftaħ il-ġimgħa flimkien mat-tur xanda r-rej kalleja. Żgur m'għandniex kliem biex ngħidulu grazzi ta' kemm il-daħqa tajba tagħna b'dawk kull karattri li kien jinterpreta. Għal-rej għandi ritratt li bih żgur ser nikkonfermaw li hu missieru huma fula maqsuma mis-sir-rej Diċembru li għadda għal 80 sena. Niltaqgħu ma' rej minnhaw ftit ieħor iqpa' hemmhekk. Nilqakom għal prime time, l-aħħar prime time tax-xahar ta' Jannar għax illum jekk ħaristu lejn il-kalendarju żgur tirrealizzaw li b'mod uffiċjali ħajinżel is-separju fuq l-ewwel xahar tas-sena għadha jibda frar. Wieħed mix-xhur favoriti tiegħi għax niċċelebraw il-festa ta' San Pawl, ikonna festa pubblika li se taqal ħamis din is-sena ġifieri jekk tibbukkja il-ġimgħa li f'gawdi weekend twil, niċċelebraw il-karnival u niċċelebraw jum San Valentino ġvera l-14 ta' frar għal dawk ir-romantiċi żgur li tiġa bdew joddu l-ġranet kemm tfadal għal jum San Valentino jekk mhux tiġi għandhom l-attivitajiet kollha pjanati x'ser jiġri u x'mhux ser jiġri għal dak il-weekend hekk speċjali. Jekk dejjem intom romantiċi għax imbagħad hawn min li jgħid il-festa ta' jum San Valentino ta' jum San Valentino hija xejn ħlef festa kummerċjali. Il-mistieden tiegħi tal-lejla attur u xandar u l-lejla għandi ritratt li wis probabbli qatt ma deher fuq it-television qabel għax dar ritratt wis probabbli huwa l-ewwel darba li tela' fuq il-palk. Miegħi l-lejla Rej Kalleja. Hello, Ray. Hello, Sir Owen. Kif inti? U Neli. Tajba, Neli bħalissa tkun riqda, biex għax wara nofs dar tkun imqajma ta'. Mela nħalluha. Nħalluha bikwiet. Taf xi jgħid il-Malti, Ray. Priqet la tqajmux u nassum li anke Neli. Isma' Ray, aħ 15 oħra jum San Valentino. Hux. Ġurnata normali jew tiċċelebra b'xi mod? Ifimni, jien Malta u r-raġel l-Iżvezja għax hej diffiċli. Il-ħsib ta' jum San Valentino dejjem kien joġobni u fej, per eżempju, meta kont single, fizmin li kont single, kont niċċelebraħ maħbib. Għalli li qed tiċċelebra l-imħabba, ġifieri ħsib joġobni. Li dejjaqni daqsxejn il-konsumizmu. Però jekk naħsbu li qed imbagħtu b'dat tip ta' konsumizmu Malta, alla ħarismu lill-Ġappune u ċ-Ċina, għax għandhom xi 400 verżjoni għal kull ġurnata tas-sena ta' San Valentino. Ta' San Valentino. Meta suppost tixtru xedik, imbagħad tixtru l-oħra, imbagħad kredibbli ġifieri fejn. Murżhom ir-rendi kont tal-ġranet. Oh, l-affarijiet speċifiċi li tittixtri fuq il-ġurnata. Lex u ġiħtara. Rej għandi bżonn dettalji biex nirreġistrak. Mela, le. Nisem ukun jom? Rej Kalleja. Jo, full name it Raymond. Raymond Kalleja. Raymond. Data ta' twelit. 8 ta' Marzu 1968. Iġifieri din is-sena inti ħatala. 53. Le. 54. Għal-sekonda. Għal-sekonda kont ngħidlek 53. Fejn inti wilet, Rej? Jiena mwilet l-imtarfa. L-imtarfa? Mela kellek il-Papa Fler, forse. Eżatt. Għamilt il-kalkoli ma lajr rajtni. Residenti? Residenti Birkirkara. Birkirkara. Dilna residenza. Professjoni? Professjoni attur, produttur, xandar, artist. Isma Rej, illum jiena ħanibda l-programm b'rivelazzjoni kbira. Issa bejnietna anke jekk mhijiex xejt li hija. Is probabbli li naxxieli niddobba. Ritratt tiegħek tal-ewwel darba li tlajt fuq palka. Uwejja, kif jistrajku? Ara, naqra wejdli, naqra dar issa fil-kas jgħidli li dar ritratt kien l-ewwel darba li tlajt fuq palka. Dik kienet l-ewwel darba tiegħek fuq palka. Mamma mia. Kemm kellek kont l-iskola sekondarja tas-subien il-gżira. Kont diġà mustaċċun? Għax bil-mustaċċi. Form 1, mamma mia, dik kienet play li għamilna ma l-allim tagħna tal-Ingliż, Pinokkio, xi ħaġek. U Rej, meta kont tfal? Kont wieħed minn dawk li meta kien ikolkom xi attività tat-teatru. Mill-ewwel nitilla bir-ras. Jew nara kif se norganizzax u x'se nagħmel. Min hemm bdiet innamra l-iskola ġifieri. Jien naqtek. U l-iskola kelli l-ewwel trauma għax kont qiegħed jalla kull ġdid l-istess produzzjoni. Jien kont hemmhekk x'kont il-common sense, il-grillu. U li noħroġ ma' Pinokkio qed niġri l-awwel hemm u dik kont noħroġ b'tip ta' manuskritt. U naqralu ittra li kien batlu missieru ċeppetto. U x'ġar. U fil-performance dik konna għamilniha għal Prize Day. Insejta warajja wara l-palk. Uħr, issa di mux kodna fa' blamment di litra.
U s-ser kien jgħid għadni għatlu zer, ħallek l-manuskript. L-iskroll ġewwa, minn kien mjaj fuq il-palk telaq ġewwa, għax fiexkel. Jien tħall ġewwa biex imur insiba. Kif tħall ġewwa għalu li, ħada ġisseru, ħada. Erġajt li fuq il-palk, tawa l-ġeppetto fideħ. Ġeppetto flok taħi li fideħ jgħu għat malajt, kelli l-izbora u komplejna, ma nafx kem damed dit-trauma, minn niftakar morti d-dar ta' tfalli kont. Noħlom u jkolli il-ħmarijiet il-lejl fuq dilb u naħlef li qatt ma nerġa' nitla' fuq palk. Dak iż-żmien. Taf li naħseb li vera l-ewwel darba kienet. Rej, naħseb nimmaġinak li bħala tfal imma ma nimmaġinakx li kont imqareb, imma nimmaġinak li kont issek naqa' ġurdin xieħ hekk. Ġurdin xieħ. Eħek, naqra hekk wise, kif taqbad. Bil-mustaċċub ukoll ġifier. Mustaċċub. Ħanajdlek, jien kont kif kont l-iskola niżvoga. U naħseb kont daqsxejn imqareb. Imqareb fis-sens tajjeb ta' għamma ġifier. U kemm qegħdin aħmentom rej? Jien waħti. U inti l-kbir jew iżżej? Mela l-fessut. Le, ma naħsibx li t-tnejn minna ma konniex fessudin, tinsix li kif għadna missieri kien fl-Air Force. Qed issemmi l-papa f'Diċembru. F'Diċembru l-għadda kellu l-berdej. Ekku, l-għat minn insan. U tellajt ritratt inti, u ta' minn Norwulu, Norwulu għom l-telespettaturi, għax inti u l-papa, fula maqsuma, zgur jgħidu jgħileku. Ekku. U t-xibhom mid-darabis jgħu anki mil-karatru. Mil-karatru mrax najd, ma mora għamess sekundi għanna tendenza nibdew nil-latika u jgħu missi. Le, konna madni xibmajk. Ekku, konna. U meta kont iżar, strambadi, ma nafx għalix, wicċi u d-dera kont nixbaħ iżjet l-lommi. Pero kif kbirtu bis l-erbajn, bdejt nixbaħ il-missieri. Kollok mit-tnejn. Rej, teatru, għedin naħdmu fuq xi ħaġa. Teatru. Mhux li sbaħ żmien, mhux liktar żmien faċli. Teatru ħadd ħarta wila d-dejja u l-inkonsistenza ta' f'dak li qed jiġri u kif jiġru l-affarijiet hija vera sitwazzjoni antipatika. Is-sena li għaddiet bdejt żewġ produzzjonijiet. Il-pożittivi u il-raġel li ħawat l-Martu ma' Kappell. Nej kienu għaddejjin sewwa biex naslu fi żmien li kienna naslu. Mbagħad f'Marzu kienna u kienu f'dak il-perjodu. Pożittivi morna online. Biss. Il-raġel li ħawat l-Martu ma' Kappell li hija produzzjoni ta' Mario Filippa Zoppardi u t-teatru Manuel. Interessantissima din il-produzzjoni. Ġifieri pre-opening night flok morna nagħmlu dress rehearsal morna nippakjaw kollox. Ma nistax ngħidlek għawin, ġifieri, għadni sallum il-ġurnata, mhux ġast weġa, ma maħħa jiġu ħafna affarijiet, tiġik frustrazzjoni, depression, xokk, rabja għal kollox. Issa dak konna it-teatru kien se jinfetaħ minn inruh, Teatru Manuel. Issa rġajna wasalna lihom, ġifieri se fi frar se titla' il-raġel li ħawat il-Martu ma Kappell. Fil-waqt il-pożittivi kellha ssir f'Jannar u minn flok issa se ssir f'Lulju. Pożittivi hemm Klera Ġuż fiha hemm Klera Ġuż, Joseph Ciapparra, Ben għandna attur li jiġi minn barra mid-Danimarka. It-tnejn huma produzzjonijiet qed ngħidlek eċċellenti, imma dispjaċir li jkollok u li terġa' tippakja kollox. Poġġi kollox fuq l-iskaffa u t-istenna li għaddit sena ġifiri, u li terġa tibda. Jien ma tantx intajjeb biex issa nerġa' naqbad dak l-iskript u bid-noti. U li t-nerġa' nibda, ifimna xi tnejn huma impenjattivi tal-produzzjoni. Rej, inti u Kler ilkom ħbieb. Kler kellha kienet għadha kif għal 18. U kif iltqajtu teatru? Iltqajna le mhux it-teatru. Kler kienet qed tagħmel l-aħħar sena tagħha tal-imtada, imma daħlet taħdem mal-kumpanija nistgħu nsemmu le ġifieri dak iż-żmien telesel llum Vodafone qasha da Vodafone kienet daħlet taħdem u jien kont ili diġà hemmhekk naħdem sena u ltqajna mmi. Kler qalt li la tara r-rej fakru biex kellu joqgħod jiġri f'nofs ruma meta morna l-biennale. Waj ma jidla. Biex kellek toqgħod tiġri f'nofs ruma. Kellna produzzjoni dak kien il-biennale tat-teatru ġewwa Ruma. Li kien qed isir ġewwa ex Matatoio, ġifieri biċċerija antika li nbidlet fi spazji ħafna teatrali. Isir kull centej, ħafna nies, ħafna ċitament. U għandna kuna tlajna bil-produzzjoni sema rieħ li kienet sija 20 minuta u kienet bla lingwa jew ftit lingwi insomma ex
teatru espressif. U fostom wieħed mill-props kien dil-blow up doll. Li normalment intuża bħala ġugarell ta' divertiment tal-adulti. U li ma stajniex inniżluha wara u spiċċajna mit-teatru insomma kienx is-sjata filgħodu kilna milna ma nafx fis-setajta filgħodu qed nippruvaw nerġgħu mmorru lura lejn l-appartament tagħna. Ma stajniex isibu taksi u tkellna nitlaw bdie fuq il-bass. Tal-bass il-xufier daqqejn ilu l-qampina u baqa' sejjer bina. Gas mal-pjanċa u jwaqqafna, mhux biċċajt qed ngħidlek, f'nofs Red Light District. U kellek toqgħod tiġri biha f'idejk. Biha fuq dari u kler ma' ġembi u kulħadd isafrinna f'nofs ruma f'Red Light District. Però hawnhekk qegħdin snin wara u nirrakkuntawha mhux vera. Rej, veru grazzi tal-li ġejt iltaqa' miegħi, żgur li t-telespettaturi u jiena wkoll veru ħadna gost. Qed titruġini li ma kelmitniex. Nelis ma tkun rieqda dal-ħin toħodix b'mod personali ma kif jgħid il-Malti. Inħobbuk imma nil. Kell priqed laqgħaj mhux. Għandi ftit rigalizar rej biex ngħidle grazzi tal-li ġejt hawnhekk. Naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva m'hemm su għalhekk grazzi għal Berokka li kellna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal Golden Drop għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' żejt ta' żebbuġa li meta tikkombinaħ mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur li ser toħroġ dik it-toma perfetta x'naf ukoll li inti tħobb tiekol u tħobb tiekol tajjeb. Ma niddejjax. Lejl tajjeb rej. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi llum ser inniedu kompetizzjoni għalikom li qiegħda tiġi mwasla lilna grazzi għal Sopo Friski. Ommi ma pratikament irridu narawkom kif tkunu qegħdin taraw prime time. F'din il-kesħa żgur li tkunu qegħdin imgezzin fuq is-sufan jew kellha fuq il-potruna tagħkom, ibatul ir-ritratt tagħkom imgezzin u dak ir-ritratt tagħkom imgezzin li ħadu batuli permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook, jista' joħroġkom rebbieħa grazzi għas Sopo Friski. Ommi ma pratikament se tirċivu r-rigal tagħkom direttament id-dar. Jiġifieri ser nieħdu ħsieb li aħna flimkien ma' ommi ma ser tgawdu naqra ħin relax d'imgezzin ukoll tkun għedin tiklu xaħġa tajba. Jina t-nejdrukom grazzi bil-qoddim tal-parteċipazzjoni ta'kom.